Min il-festi. Nek aħjar, għax għal-bidu tajtni xeħt il-lum ġej xi program minn dawn Kontra illi l-baħar. kollox kontra l-korrentu, kollox jikkontradixxi wieħed illi ieħor. Le. Anzi, il-bahar huwa eżerċizzju vera tajjeb, ġifieri hemm żmienu naħseb jiena, qasajta li jiena qatt ma nżilt fil-friżat għax ma nieħux pjaċir, imma min jinżel is-sena kollha. Iva. U jgħidulek kemm iħossuhom tajjeb m'għandix dubju. Ekku, Hemm żmienu naħseb jiena Mbagħad għandna l-benefiċċju li t-temperatura, l-klima tagħna hija waħda tgħinek. li La tgħin kemm bla dubju ta' xejn. Però kif qed inti, kif ħanevitaw issa di diffiċli hu Ekku. biex nikkontrollaw il-pis tagħna dan iż-żmien. Eżatt. Ġifieri għandi l-mobile tiegħi ippakkjat messaġġi ta' platti differenti u xorb differenti ta' nies li qed jibatuli fejn qiegħed Ġej magħna. edinaw, edinem, u jiena kolli nibqaddej xorta. U għalek huwa żmien vera sabiħ, għax huwa żmien tiltaqa' ma' ħafna nies u ħafna nies differenti. Normalment hemm min jgħidlek ajma xi ġiħtara sirt niltaqa' ma' dik iktar kemm ma tantx niklikjaw, jew ajma xi pjaċir, tellajt tant pis, ħerġgħu jarawni tal-familja sena wara, mela ħanġib xi skuża biex ma niltaqax magħhom. Dejjem jarawni boċċa daw. Dejjem jarawni nitqawwa, tajjeb, u forsi aħna qed ngħidu bċajta u għal ħafna nies dan ikun żmien li jkun ibes psikoloġikament minħabba fekk. Vera u min ibaqi bihom daw l-affarijiet. Dejjem jarawni nitqawwa żmien li jesponik. Fis-sens li inti tant qed tkun postijiet illi ħajarawk ħafna nies differenti forsi. Issa, illum għalfejn qegħdin hawn. Illum qegħdin hawn biex nitkellmu kif se nikkontrollaw minn dak l-ammont ta' xaħam ħalli kemm jista' jkun ma jitlax. Hemm min, jiġifieri fani li naf ħanispjegalek għalfejn, hemm min li da żmien jispiċċa jitlef mix-xaħam ġan. Però fil-maġġoranza tan-nies average tellgħu bejn 3 u 7 kilos. Mhux biex imbezza, però importanti ħafna ngħidu aħar dak li jkun qisu anke jkun back of your mind jgħidulu tkun informata. Tkun preparat. Xejn għalih. Ara, jiena dejjem dan iż-żmien inżid 5 kili, dejjem. Iżidhom. Ġifieri f'temp ta' 15 niżdied 5 Mela inti eżatt fin-nofs bejn 3 u 7, in-number 5. 5 kili dejjem. U mbagħad nabda noqgħod attent nieħu l-miżuri minn Jannar u jisu jirnexxi li nerġa' niġi f'sikti lura n-normal. U da punt tajjeb mela, qabel ma nibdew nsemmu x'se nagħmlu, ħa naraw naqra kollox overall. Sewwa. Mhux biex il-dak li jkun nirrilassaw u jgħidu iwa għax da bħal speċi nerġa' nitlifhom. Però ir-realtà hija illi jekk inti ħażejt bejn dawk 3 u 7 kilos jitellgħu ħafna nies, numru sostanzjali minnu dak li tella ikun anka ilma, ikun anka water retention, isom toxins ġifieri partiċelli jekk nistgħu ngħidu hekk tal-ġisem illi ġew kreati illi daw normalment ġew ma' ikel illi inti mhux imdorri bih, number one, u speċjalment huwa ikel super proċessat. Eżatt. Alright, ġifieri. U fortunatament dak ħafna minnu nistgħu niflaxjawh jekk aħna wara dal-perjodu nerġgħu nibdew niklu regolari, nixorbu aktar ilma, eċċetera. Però Unfittxu li niklu dieta tajba, biex hekk ħanibqgħu niklu l-imbarazz. Ekku, le. Ħajbqgħu jżidu le. Bla dubju ta' xejn. Dik ħa nasal għalija wkoll illum għax qabel it-tendenza kienet ġan. Mit-2 ta' Jannar nibda. Illum fit-2 ta' Jannar in-nies ikun għandhom l-istor tal-kċina mimli bil-affarijiet, insomma, xkont se nsemmi naqra affarijiet. Bil-hampers kollha li jkunu rċepew. U xi jkun fihom ġewwa. Mela, issa, konkretament, x'ħan nagħmlu? Mela, ejja daqsxejn perspettiva. Jekk inti għandek ikla l-emmulaw, tipikament mhumiex ġranet full daw, illi mhix ħin tqum sa ma torqod inti l-ħin kollu ħadd ikol, taqta' forsi Christmas Day u New Year's Day. Kollok forsi ħadd li milhom 3 f'dal-perjodu jkollok 3 jew 4. Li jkunu full day. Li jkunu massimu. Li għandek 10 sigħat tad-day. On the go. Kemm joġbuni dawk jien. Issa, anka jekk ngħidu aħna li forsi għax inti involut ħafna f'affarijiet soċjali ġan għandek 4 full, eħdu perspettiva. 4 minn xahar sħiħ. Sewwa. Jħamur passoltre. 4 minn forsi sena sħiħa. Għax diment inti ma jkollok xi xeba tiġijiet. Matul is-sena mhux se jkollok ħafna avvenimenti kif ikollok fil-miliet. Mela hija ngħidu niġbru b'kollox ngħidu għandek 10 f'sena. Sewwa. 10 tiem minn 365. X'qed nipprova ngħid naqa' perspettiva. Mela mhux għax tgħid isma' jiena għax-xaqta f'dawn l-4 tiem, mela issa ħalli kollox. Armi, dajsek qed tgħid għandek il-paga. U inti normalment tgħid ħanġemma 200 euro minnhom. U għaxxar minnhom ma ġemmajtx 200, ma ġemmajt 100 tgħid issa laf Deċembru ma ġemmajthomx. Berbaq, ibda Jannar frar mhux ħanġemma laqqas, dik x'mentalità hi. L-istess aħna. Ma nistax ngħidu għax kelli 4 tiem ma tantx forsi kont sew ħanpoġġiha hekk illi
intella l-bandira l-bajda, narmi xugaman, mela naqra perspettiva li ħoj. Iktar ma inti teġa tmur lura bekk kontrek malajr, aktar aħjar. Issa, apparti dawk l-4 tiem, inti normalment tkun mistiden għal-lunch jew dinner, sezzjonijiet mill-ġurnata. Mela x'tagħmel qabel u wara l-ikla. Ħajjiddependi u ħajaffettwa ħafna l-andament tal-ġurnata wkoll. Issa min jistrieħ qabel l-ikel jagħmel ħażin. Ġifieri min jiddeċiedi li isma' għandi dirikla min jaf kemm ħandum u min jaf kemm ħanieħu xi tot plus u dak li jkun jgħid mela ħanorqod ħallina nkun niflaħ il-lejl kollu. Nażżarda ngħidlek jagħmel tajjeb għax l-irqad jgħinek biex tirilassa. Normalment ġan aħna l-iktar li nieklu iż-żejjed meta nkunu stressjati. X'nervi għandi, naħseb kulħadd qed iħares lejja, uff, iġri nisvoga, u f'kemm jingħidlek naqbdu nieklu nixorbu. Allura, li inti torqod qabel kważi kważi jgħinek tikkalma u tirilassa. Tajjeb. Issa, ħafna minn jgħidu li ma għandi ċans noqgħod norqod qabel xi affarijiet daw. Allura ħan nitkellem fuq affarijiet prattiċi ta' x'nistgħu nagħmlu qabel xi avveniment bħal dan. Number 1. Hemm min isiba komda ħafna ġan illi jiekol l-ikla normali qabel ma jmur daw l-avvenimenti. Mela jgħidu inti ser x'imkien bil-finger food. Jekk inti kint normali, mid-dar, minn restorant, awtomatikament l-istonkom lejtu. Allura inti għandek dik iċ-ċertu qawwa fik illi tista' tagħżel